Jiena jisimni Manuel Pirotta. F'Malta studjajt mas-Sur Mast prolifiku Carmelo Paċ. Komplejt nistudja fi Franza ġewwa l-Konservatorju Superjuri ta' Lyon minn fejn igradwajt fil-kompożizzjoni u l-pedagogija. Għal xi snin għallimt fl-iskejjel statali. Bħala lettur illi nagħllem fil-Junior College sa mill-1998 fejn jiena responsabbli wkoll mill-orkestra tal-kulleġġ u xi attivitajiet mużikali. Orkestri oħrajn li jiena mexxejt f'xi żmien jew ieħor fuq livell akkademiku kienu il-Catholic Institute Orchestra, l-Orkestra Żgħażagħ Maltin u l-Euro Academy Youth Orchestra. Xi xogħlijiet tiegħi orkestrali jew da kamera indaqqew kemm f'Malta kif ukoll barra minn xtutna ġew ippubblikati jew irrekordjati. Inħobb ħafna wkoll ir-riċerka brabta mal-mużika. Din tiffoka l-aktar fuq ħajjet u ħidmet kompożituri u surmastrijiet Maltin. Fost dawn hemm Antonio Miruzzi li kiteb għad bla qies ta' xogħlijiet għal ħafna banet illi huwa kien jidderiġi. Il-mużika tiegħu tvarja minn dik reliġjuża għal dik profana, minn bċejjeġ ballabbli għal kanzunetti Maltin ta' snin 30 tas-seklu l-ieħor. Kif l-antifona dik il-biċċa mużika l-aktar infittxija fil-festi ta' ġewwa, hekk ukoll wieħed jistenna d-daqta l-innu kbir f'dawk ta' barra. Dan tal-aħħar ġie żmien wara l-antifona u beda jinkiteb mill-aħjar surmastrijiet ta' dari bħala l-aqwa rigal li qatt setgħu jagħtu lis-soċjetajiet mużikali tagħhom fejn kienu jidderiġu. Innu kbir, solenni, di glorja jew ta' tifħir għandu min kantata f'repertorju klassiku b'tema reliġjuża marbuta mal-ħajja tal-qaddis illi għalih tiġi iċċelebrata l-festa. Ġeneralment jinkiteb għal voċijiet soli fi stil operistiku hekk imsejjaħ bel canto li fih il-kont ikun ta' bilħaq floridu. Dawn ikunu imseħbin minn kor ta' tfal jew tal-kbar. Innu kbir jitkanta l-akkumpanjament ta' banda x'imkien fl-aperts aktarx fuq planċir. F'nisġietu innu kbir ikun imħawwar sew passaġġi pjuttost elaborati li jinkludu xalata ta' arji, duetti, saħansitra terzetti min-naħa tal-vuċijiet soli. Fih ma jonqsux xi solijiet u kadenzi strumentali u fanfarri jannunzjaw il-miġja ta' xi waqt importanti. Xogħol simili ikun jirrikjedi tip ta' melodija illi bil-ksur u l-ħlewwa tagħha taraf tpaxxi l-widna, armonija maħduma b'tali mod illi toffri tiżwieq insolitu f'dawk li huma akkordji u orkestrazzjoni rikka biex tgħinli x-xogħol joħroġ aktar fil-perspettiva artistika tiegħu. Ġieli wkoll it-tħaddim tal-kontrapunt u għodot mużikali oħrajn ma jonqsux f'xogħol simili. Is-Sur Mast Antonio Miruzzi twieled il-Furjana fl-10 ta' Marzu tal-1867 minn Giuseppe u Michelina Brincat. Huwa kien it-tieni wild fost erba' taħwa. Tgħallem il-mużika mingħand tieħu stess, is-Sur Mast Paolo Miruzzi. Id-direttur tal-Orfanatrofju Belti, fejn Antonio kien trabba bħala il-tim, ara fil-potenzjal mużikali tiegħu u fl-1884 bagħtu jkompli jistudja il-mużika fl-Italja. Il-ħolma ta' Antonio kienet li wara li jispiċċa mill-konservatorju jagħmel bħal tieħu billi jilħaq bandmaster fuq bastiment navali. Iżda dan ma kellux iseħħ. Huwa beda il-karriera mużikali tiegħu hawn Malta fl-1890 bħala maestro istruttore mal-banda La Vallette.
Fl-istess sena laħaq surmast ta' żewġ banet, il-waħda Senglejana u l-oħra Awċija. F'Novembru ta' sena wara iżżewweġ lil Konċetta Kawki u l-koppja marret Tunes biex hemmhekk Antonio iwaqqaf banda tal-immigranti Maltin u jibni karriera fid-direzzjoni. Ġara iżda illi martu ma setet tidrab xejn u waqgħet f'dipressjoni. Dan għal fatt ukoll li Antonio kien il-ħin kollu ġej u sejjer barra minn xtutna biex ilaħħaq mal-banet illi diġà kellu fiż-żewġ pajjiżi. Fuq hekk, il-koppja iddeċidiet li tinżel lura Malta għal dejjem. Fl-1904 Antonio ħalla mimma żewġ banet lokali li kellu u minflok ħadik Mostija. Dil-banda għenitu ħafna biex jakkwista ċertu esperjenza fit-tagħlim u fid-direzzjoni. Is-suċċessi li kiseb magħha servew biex jismu xteret fil-kamp mużikali ta' żmienu. Kien magħha wkoll illi huwa kiteb l-ewwel kapolavur tiegħu, l-innu solenni alla Beata Maria Vergine, fuq versi bit-Taljan ta' Dun Agostino Azzopardi. Tul il-karriera mużikali tiegħu tal-fuq minn 40 sena, Antonio kellu mhux anqas minn 12 il-banda kbira u entitajiet mużikali oħrajn taħt idejh, fosthom il-banda tal-Orfni tal-Belt u l-Orkestra Mandolinistika La Vallette, fih dan il-banda illi ġġib l-istess isem. Kien hu wkoll illi jitrasforma s-Soċjetà Mandolinistika Fior d'Arancio f'banda San Piju 10 ta' Ħallija u l-Orkestra San Andrea f'banda li ġġib l-istess isem ta' Ħalluqa. Antonio kien magħruf ukoll għal pinna prolifika u versatili tiegħu fejn uħud minn xogħlijietu saħansitra ġew ippremjati Firenze u Perugia u oħrajn ippubblikati. Jingħad illi huwa kellu ħeffa tal-għaġeb fil-kompożizzjoni. Darba fost l-oħrajn kien f'ħanut tal-Kafè il-Belt u f'ħin bla waqt ġieħ motiv f'rasu u talab lil-waiter biex jgħaddilu biċċa karta u fuqha ħażżes marċ dak il-ħin stess. Xi mużika sagra kiteb ukoll għal parroċċa Ħamrunisa fejn kien maestro di kappella. Sena qabel ma miet kien beda jaħdem fuq opera lirika li iżda ma nafu xejn dwarha. Bla dubju, ix-xogħlijiet tiegħu kollha għandhom valur mużikali mill-akbar għax juru xogħol ta' ħila artistika, ta' storja soċjali u reliġjuża u ta' kultura mużikali. F'din it-taħdida awdjoviżiva sa nitkellem fuq wieħed mill-linnijiet il-kbar li Maestro Antonio Miruzzi kiteb għall-Orkestra San Andrea ta' Ħalluqa. Ħafna kienu jaħsbu li dan ix-xogħol kien tas-Surmast Paolo Vella, l-awtur tal-kantata lill-Apostlu Sant'Andrija, fuq versi bit-Taljan ta' Patri Carmelo del Bambin Ġesu. Vella kien surmas direttur tal-Orkestra Luqija bejn l-1908 u l-1914, meta mbagħad għaddiet fid-dejn Miruzzi li min-naħa tiegħu reġa' ittrasforma fil-banda kif nafuha illum. Ix-xogħol li qed nirreferi għalih huwa l-Inno per San Andrea, innu kbir għal tenur u baritonu, kor ta' tfal u orkestra. Fuq waħda mill-partijiet insibu imniżla id-data ta' 28 ta' Novembru tal-1915. Indikazzjoni ċara li dal-innu iż-żanżan fil-festa liturġika ta' Sant'Andrija ta' dik is-sena. It-test fl-ewwel parti huwa meħud mill-innu bl-istrofi lill-Apostli Exultet Orbis Gaudis. Fil-waqt li fit-tieni waħda insibu l-antifona Cum pervenisset Beatus Andreas. L-antifona kitibha qabel il-kumplament tax-xogħol peress li din diġà kienet tindaq fil-Knisja għall-festa liturġika ta' San Luqa, iffestiġjata fit-30 ta' Novembru.
L-ewwel parti allura ġiet wara. It-tieni strofa mill-innu li semmejna tħalliet barra. Miruzzi għaqadhom flimkien biex bekk wellet l-innu il-kbir iddedikat lil dan il-qaddis. L-għan ta' din it-taħdida allura huwa illi nagħti prova li dan l-innu huwa ta' bilħaq xogħol Miruzzi. L-ewwel moviment jikkonsisti prinċipalment f'arja għat-tenur li għandha ħafna minn oħra illi nsibu fl-innu solenni lil Ġesu Salvatur għal banda lijana tal-istess kompożitur. L-ewwel żewġ tivrus jitkantaw fl-istil reċitattiv, filwaqt li l-bqija tal-istrofa tikkonsisti f'melodija diatonika safja minn kull xorta ta' modulazzjoni. L-arja tagħlaq b'koda żgħira. L-arja li nsibu fit-tieni moviment hija għal baritonu. Din tiftaħ b'fanfarra fi stil Rumanesk. Ma ninsewx illi Sant'Andrija ħal-martirju tiegħu fi żmien l-Imperu Ruman. Għall-ewwel il-melodija timxi b'mod skalat, iżda mbagħad jibdew deħlin fiha ħafna intervalli wisgħin li jagħmlu minnha wirja żgħira akrobatika illi bħala nsibu fil-mużika operistika. Il-moviment jagħlaq postludju żgħir magħmul mill-istess materjal tal-introduzzjoni li jservi ta' pjattaforma armonika għat-tielet moviment. Sentinum,
It-tielet moviment jinvolvi lis-solisti ikkantaw fl-uniżonu bis-sem ukoll tal-kor tat-tfal. Huwa jiftaħ u jagħlaq b'solo fuq il-koronetta għall-akkumpanjament tal-orkestra. Huwa propju fit-tieni frażi tal-ewwel sentenza illi nsibu waħda mill-impronti tal-kompożitur. L-istess frażi li titkanta mill-kor insibuha wkoll fl-innu iddedikat lil San Gaetano tal-1901, miktub għall-banda Giuseppina Hambrunisa fejn fil-melodija insibu is-sesta talterna bejn maġġuri u minuri. Fir-raba' moviment għandna dwetti ieħor bejn tenur u baritonu. Il-moviment jiġi f'diversi taqsimiet. Fl-ewwel sentenza jidħol it-tenur waħdu għall-akkumpanjament sinkopat. Dat tip ta' akkumpanjament huwa sinonimu ma' Miruzzi u nsibuh ħafna f'xogħlijiet oħrajn minn tiegħu, fosthom l-innu lil San Gaetano, filwaqt li il-melodija għandna ħafna minn oħra illi nsibu fl-innu lil Ġesu Salvatur. Fit-tieni sentenza il-baritonu jingħaqad fid-duett kontrapuntali mat-tenur. Il-passaġġ ta' wara hu wieħed strumentali u jieħu forma ta' interludju żgħir fejn jaqqad it-tielet mar-raba' vers. Ir-raba' sentenza tieħu mit-tieni waħda u tagħlaq b'koral stil Bach. Il-ħames moviment jinvolvi lill-voċijiet kollha għax hija s-sitt u l-aħħar strofa tal-innu lill-Apostli. Wara introduzzjoni strumentali fl-uniżonu, segwita minn fanfarra fuq il-koronetta sola, li tħabbar il-miġja oħra li bija tiftaħ l-antifona, niġu għal passaġġ prinċipali bis-sem tas-solisti u kor. Temi simili insibuhom ħafna finnijiet solenni oħrajn tal-istess awtur,
fosthom dak ta' Ġesu Salvatur u ta' San Kejtanu kif ukoll ta' Ġesu sul Tabor. Il-koda iġib l-ewwel parti l-kbira fit-tmiema. Suscipias me Vita et tu exolitans, sox pias me dixi
dixit, exclamavit et dixit. Seguros et dones venio altem. Silurus et capes. Peress illi s-sitt moviment jinkorpora l-antifona cum pervenisset Beatus Andreas, fil-varji taqsimiet tagħha tajjeb illi ngħidu wkoll xi ħaġa dwarha. L-antifona hija wisq għal qalb dawk illi jħobbu l-festi ta' ġewwa. L-istess bħall-innu l-kbir hija wkoll tinkiteb għal voċijiet soli u kor, għall-akkumpanjament torgni jew orkestra minflok il-banda. Tindaq l-aktar fil-jiem ta' tridu, lejlet u nhar il-festa madħul il-vara fil-Knisja. L-antifona, kelma illi ġejja mill-Grik, huwa dak il-versett għal waqt xi funzjoni liturġika jew l-uffiċċju divin u jitkanta qabel is-salm illi jinbidel skont il-festa illi tkun. Għal bidu l-antifona kienet tikkonsisti f'kant Gregorjan. Ma' żmien, kompożituri differenti bdew jimmużikawha fi stili differenti. Bħala struttura l-innu l-kbir f'Ġieħ Sant'Andrija ta' Moruzzi għandu forma binarja u jieħu madwar 9 minuti daqq. Il-materjal tal-introduzzjoni jieħu minn oħra illi nsibu fl-innu l-kbir f'Ġieħ San Gaetano. Għaldaqstant din hija prova ċara illi ż-żewġ innijiet huma tal-istess awtur. L-introduzzjoni għandha minn fanfarra bl-istrumenti jidħlu wieħed wara l-ieħor b'tali mod illi joħolqu crescent orkestrali li jwassalna għat-taqsima illi jmiss. L-ewwel tema titkanta mill-vuċijiet kollha, tenur, baritonu u kor,
u hija magħmula minn sentenza maqsuma f'żewġ partijiet, bit-tieni waħda fi stil reċitattiv min-naħa tat-tenur. L-ewwel parti tal-interludju tikkonsisti f'passaġġ strumentali b'tema għalih bis-sem tal-orkestra sħiħa biċ-ċenċil ritmat ta' trianglu b'kollox. Il-melodija hija fuq ruħha ħafna, ikkaratterizzata minn noti qabbiżin fejn l-element operistiku stil Verdjan jispikka ħafna. Fit-tieni parti tal-interludju jidħlu l-vuċijiet, parti mill-istess melodija illi kellna fl-ewwel parti. Din titkanta mit-tenur għall-akkumpanjament ta' baritonu li tiġi imwieġba mill-kor ta' tfal, flimkien dejjem ma' dan tal-aħħar. Ftar fis-sentenza insibu ħolqa illi taqadna mal-passaġġ strumentali illi jiġi wara. Fil-ħolqa ikkanta biss il-kor diviż. Dall-intermezz għandu minn kavatina sempliċi għal klarinett solo akkumpanjat mis-sezzjoni tal-korda biss. Il-melodija għandha ħafna mill-lanja tradizzjonali Maltija. Tajjeb ngħidu hawnhekk illi Miruzzi kien bniedem sensittiv għal ġrajiet soċjali u drammatiċi ta' żmienu, bil-konsegwenza li kienu jinfluwenzawlu xogħlijietu. L-ewwel duett hu magħmul minn sentenza li fiha żewġ frażijiet bi gruppi differenti ta' strumenti iwieġbu lil xulxin. Fl-ewwel waħda jidħol il-baritonu u f'tat-tieni it-tenur, akkumpanjati dejjem mill-vuċi opposta. Iżda l-iktar fattur importanti hawnhekk huwa il-motiv kruċiforma mill-orkestra fl-uniżonu, magħmul minn 4 noti li bħal donnom jissimbolizzaw l-għowda illi fuqha issallab il-Qaddiż Martri. It-tieni duett jinvolvi r-reċitattiv min-naħa tas-solisti f'żewġ interventi separati. Il-baritonu jiġi akkumpanjat mis-sezzjoni tal-korda biss li min-naħa tagħha iżżomm il-mużika għaddejja bl-istess nota pizzikata mifruxa fi 3 ottavi. Dil-monotonija fl-akkumpanjament toħloq bħal stażi estatika, bħal donnu l-Qaddiż ma jarax il-mument illi jieħu l-martirju tiegħu permezz tat-tislib bħala dixxiplu ta' dak illi ddendel fuqu. Wara r-reċitattiv, il-mużika terġa' tibda minn fuq nett, iżda meta nerġgħu niġu għar-reċitattiv din il-parti tinqabes u minflok il-mużika tmur dritt għall-final. Fil-final, il-melodija sempliċi u tal-widna titkanta mit-tenur u l-kor ta' tfal, filwaqt illi il-baritonu jissupplixxi il-kontromelodija. Dan kollu joħloq bħal polifonija kontrapuntali għall-akkumpanjament brijus min-naħa orkestrali. Lejn l-aħħar tagħha, il-melodija tnaqqas ħafna minn ġirjieta u tmuru teħel fuq pawsa li jkun hemm tistennija. Iżda dil-waqfa bla ma trid tagħti lok għal stennija akbar għax il-koda li tiġi eżatt wara tindaq f'temp ħafna aktar maġġel kif jitlob id-daqq tradizzjonali tal-antifona. Għall-ewwel il-koda tiftaħ b'fanfarra fuq il-kuronetta sola li biha jixkatta kollox. Hawn l-orkestra tisplodi bid-daqq ġubilanti tat-tema ewlenija u minn hemm għall-aħħar 4 battuti kadenzjali. Fil-frattemp, it-temp ikompli jaċċelera ruħu sal-aħħar sakemm fl-aħħar l-orkestra iġġib ix-xogħol fit-tmiem mill-aktar eċċitanti pawsa twila fuq l-aħħar nota.